Reverendu, xtaqt ringrazzjak tal-li tajtna ftit minn ħin tiegħek biex nagħmlu din konverzazzjoni żgħira. Xtaqt insaqsik, fil-fema tiegħek x'inhuma l-kwalitajiet jew il-karatteristiċi illi jrid ikollu bniedem lajk bħalna, illi jrid jimpenja ruħu fid-difiża tal-fidi u tal-morali f'pajjiżna. Ara x'jażel in-Nisrani Kattoliku mill-bqija tal-insara l-oħra, Kristjani l-oħra. Għaxana bosta insara Kristjani fid-dinja, għandek l-Ortodossi maqsumin b'ħafna taqsimiet, għandek il-Kopti, għandek il-Kaldej, għandek l-Ortodossi, sewa, għandek il-Protestanti daka bħal faqih, u ħara x-xita bikrija taqt il-ħarrub. 20 denominazzjoni. Kull paster papaw, sewa, għandhom tajjeb ukoll ta' ġifieri. Imma aħna l-Kattoliċi kif ninarfu mill-bqija ta' ninsara l-oħra? Għandna dawn it-tlet pedamenti, tlet sisien li aħna li l-Kattoliċi ninarfu mill-bqija tal-oħrajn. Umbagħad magħhom inżid pedament ieħor. L-ewwel sis. Aħna ta' Kristu li huwa preżenti permezz tas-sagramenti u l-Ewkaristija. L-Ewkaristija tagħna u magħna l-Ortodossi għax tagħhom tot. Dik hi vera, preżenza vera, it-transubstanzazzjoni. Il-ħobs u l-bit li jinbidlu f'xejn inqas mill-ġisem u id-dem tas-Sinjur tagħna Sinjur Ġesu Kristu. Ġifieri lajk impenjat jekk ma jkunx devot ta' Ġesu sagramentat. Nekollu formazzjoni. Inti jiena naqra ruxxan. Kieku jiena mmu ofsanar fix-xemx. Wiċċi kif jiġi? Ta' dama, ħamra. Mela meta inti tmur quddiem Ġesu sagramentat, quddiem Alla li ħalaq ix-xemx. Kif sa tiġi? Wiċċek. Dawa. Biex meta inti tmur tiddefendi il-valuri insara li dik qed tagħmel għaqda tagħhom, inti tkun qed tiddi mhux l-idejat tiegħek imma lil dak li inti qabel tkun għamilt il-homework tiegħek f'dik is-sija adorazzjoni li tagħmel regolarment. Ħalli mhux intom tkunu li titkellmu meta joħdukom quddiem sinagogi, gvernaturi u l-bqija, imma jkun l-Ispiritu u s-Santu li jnebbaħkom x'għandkom tgħidu. Mela dik l-ewwel karatteristika tridu tkunu devoti ta' Ġesu sagramentat. Ġifieri hija xi ħaġa tagħna il-Kattoliċi. U tagħna l-Kattoliċi fisser għax l-adorazzjoni l-Ortodossi ma jagħmluhiex. Għandhom il-preżenza reali li hija realissima bħal tagħna, imma l-adorazzjoni ta' Ġesu sagramentat meta nagħmlu l-isfera dik ma jagħmluhiex. Mela dik l-ewwel karatteristika tan-Nisrani tal-lajk Kattoliku impenjat. It-tieni karatteristika għandha tkun id-devozzjoni lejn Omna Marija Santissima. Dik tagħżilna mill-bqija ta' denominazzjonijiet l-oħra Kristjani. Dik l-istess l-Ortodossi bħalna, anzi f'ċerti aspetti iktar minna, hemm minnu partikolari li jħobbu ħafna l-Ortodossi bil-Grek jiġi Agni Partene li huwa innu fenomenali lejn il-Madonna. U hija tal-Ortodossi. Mela aħna rridu nkunu
devoti ta' Onna Marija Santissima, intom l-għaqda ta' Kristjana, intom devota ħafna lejn il-Madonna ta' Fatima. Il-patruna ta' Eżatt. Jekk tkunu taħt il-mat tagħha, il-Madonna sa tipproteġikom. U kif ġa proteġitna naħseb. Iva, niftakarina ġejt magħkom ngħid ir-Rużarju quddiem il-Parlament u l-protezzjoni tagħha l-ħarsin tagħha tħossu. It-tielet karatteristika tal-Kattoliku x'inhi? L-għaqda ma' Ruma, mal-Papat, mal-Isqof ta' Ruma. Il-Papa u Papa għax huwa l-Isqof ta' Ruma. Pietru kien l-Isqof ta' Ruma u għalhekk is-suċċessuri tiegħu huma li huma għax huma l-isfijiet ta' Ruma anke meta il-Papa mar f'Avignone fi Franza u ma kienx l-Isqof ta' Avignone biex kien il-Papa, xorta kien l-Isqof ta' Ruma, dirridu nifhmu aħna. U nafu Ġesu x'qal, inti Pietru u fuq din il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi u is-setat tal-ħażen u tal-infern. Tal-infern ma jelbuwix. Non prevalebut. Mela aħna irridu nkunu maqudin mat-tagħlim tal-Papa. Jekk ma dek nitilfu dik, tlifnija illum il-festa. Illum l-aħħar ta' Settembru, 30 sa' Settembru, il-festa ta' San Girolomu. Li fizdakex li għaleb il-Bibja, il-Vulgata sewa li baqgħet tintuża ta' sekli u minnom meta kien mar f'Betlem irtira x'tant kien qata' qalbu għax eżatt wara il-paċi ta' Kostantinu sewa, mbagħad beda dieħel il-Kristjaneżmu Borgiże għax sakemm hemm liljuni jattakkawna aħna nsara ta' veru. Kif il-Knisja bdiet issir parti mill-establishment, dawn l-ereżijiet il-ħoxnin. Għax issa il-Papa l-importanti, mhux tkun Papa, u San Girolamo ma kellux ħajta fil-sinu, fil-kwistjoni li kellu ma' Oriġene kien jaqlalu u jtieħ. U kien minnhom kien il-menta fl-eqqel tal-kwistjoni tal-Arjaneżimu kien qal kif id-dinja kollha saret Arjana. U b'min inqeda għala l-imbierek. B'Santa Atanasju, Isqof, li għadda minn eżilju, u mbagħad jarġa' jiġi riabilitat, u mbagħad jarġa' jmur fl-eżilju sewa biex jiġġieled tagħlim għarrieqi li beda minn Assis. Arius kien Assis minn Aleksandrija, illi ċaqat id-divinità sħiħa ta' Kristu li mbagħad dan wara li kundannah Niċea l-Imperatur Kostantinu li kien magħmed minn Isqof Arjan Eusebju ta' Ċesarea dak Isqof Arjan kien għax mbagħad Kostantinu fl-aħħar raġa' beda kien saħansitru organizza sinodu fil-belt ta' Tir. Li jirrabilita lil Arius ara kemm l-imperaturi saru Arjani u Valens u l-bqija l-imperatura kienu semi-Arians da. Min żamm it-torċa tal-fidi vera? L-Isqof ta' Ruma. Mela aħna li rrid jażel biex aħna ninarfu li aħna Kattoliċi, aħna rridu nkunu dejjem ma' Ruma, ma' l-Papat, Roma,
locuta est, Kawza finita. kawza finita est. Kellem il-Papa il-kwistjoni lesta fatta. U f'din jippermetti li ftit. Ngħidilkom għodu ftit attenti dwar Papa Franġisku. Tafu għaliex. Għax Papa Franġisku ġie ikkapparrat minn dawn il-ħafna teoloġi liberali. U għamluħ trofi tagħhom. U qegħdin qiegħdu diskors fuq Papa Franġisku li qatt ma qal li żjed każ ċar huwa dil-kwistjoni ta' l-omosessualità. Saħna sitra Malta kien mar Fader Kevin Xkembri fuq it-televiżjoni qal li batu l-Arċisqof jista' jkun veru, manka kieku veru mela dal-Arċisqof jaf sajjejt, dal-Arċisqof mhux Nostradamus da jaf ma nix mhux Patri Piju. Allora da ma setax ikun jaf da sajjejt u qal kollox barra it-tagħlim tal-Knisja. U x'ċara, in-nies dew jaħsbu li it-tagħlim tal-Knisja huwa dak li qal Fader Kevin. Mentri mhux hekk, għaliex u jgħid li Papa Franġisku qed jgħid hekk mentri aħna nafu mill-Katekismu, nafu mill-Amoris Laetitia, kapitlu 215 fejn qal ċaru tont li iż-żwieġ omosessuali li il-gvernijiet imponew fuq is-soċjetà huwa violenza fuq da. Imma kif dawruha? Dawruha minn sentenza li kien qal f'intervista minn jien li niġġudika li dan il-Papa qed fi proċess li jbiddel il-katekizmu, veru ġejri, din għodu attenti minna. Ok? L-aħħar karatteristika li naħseb li għandu jkollu laik impenjat Malta i li aħna ma nifokawx biss fuq is-69 il-mandamenti 96. Fuq is-sitt mandament u dis-sak mandament tortana l-kleru ta' ġanna tant ilna jissu l-nies bellajnilhom l-unu kudnu u għas-sitt mandament la tiżnix u dis-sak mandament la tixtieqx nisa tal-oħrajn. Il-mandamenti l-oħrajn la tisrax, la tixtieqx ħwejjeġ tal-oħrajn, la tikdibx, insejnihom. U t-tagħlim soċjali tal-papiet ġib dan il-ktieb apposta. Żammejnieh moħbi Vera żammejt. għandek ir-rerum novarum, centesimus annum, laborem exercens, Madret Maġistra. materet magistra, Quadragesimo anno, daw ħafna nies. solicitudo rei socialis, fejn jitkellmu fuq l-istrutturi tat-tlub. U din li għandha bżonn Malta, din importanti li nifhmuha dan il-ħażen kollu li qed naraw madwarna għax Malta saret Sodoma u Gomorra. Dan kollu u konsekwenza li t-tagħlim soċjali tal-Knisja żammejnieh moħbi. U mhux tal-li tal-li min daħħalhom dawn l-istrutturi tad-dnub. Min? Il-Kattoliċi, il-partit li suppost mexa jekk u demu Kristjan. U reliġju patria. Fuq daw. Nu fil-fatt għamel l-oppost. Għamel l-oppost. Imma għax kien kontra d-divorzju biex imbagħad wara qal li ma fehmx is-sena li ta' żminijiet, jiġifieri taf kemm da kontra d-divorzju da mill-Miliz ta' San Stefano da sekda. U terza grupp parlamentari vota favur fil-Parlament. Sku.
Imma hux kien da President tal-Azzjoni Kattolika. X'kienu imma f'dik l-aħħar dik il-leġislatura? Kienu l-klikka ta' Johnny Dalli? U daħlu dawn il-policies neokon liberali li m'għandhom x'jaqsmu xejn mat-tali soċjali tal-papiet. U minn dakinhar Malta qabdet it-triq tan-niżla tridu tifhmu intom. Intom tridu tifhmu il-kuntest storiku soċjali li qiegħda tgħix fih Malta bħalissa. Għax kif qal il-Papa Franġisku, la konverzjoni deve cominciare dalle tasche mill-but trid tibda. Għax il-demonju entra nell-anima għala f'udjenza oħra di. Ix-xitan jidħol ġorruħ mill-but u x-xitan daħal f'Malta eżed minn qatt qabel dak iż-żmien. Ekku. Għalhekk l-espressjoni li qal wieħed ipokriti Kristjani vera toqdilhom. U vera. Dik jgħidha s-Sinjor Alla Ġesu fil-Vanġelu kienu kollu ġlied il-kbar mal-Farizej. Kien jgħidulhom li kollu għabdu il-Vanġeli speċjalment is-sinottiċi Mattew, Mark u Luqa. Il-ħin kollu bil-kwistjonijiet mal-Farizej Ġesu u jgħidulhom intom ma tistgħux taqdu lill-Alla u lill-flus. Għax xew tħobb il-wieħed u tobgħod li jew tisma' lilu u tħobb lilu. Qed jagħti l-Fariżew l-offerta fit-tempju. Tiġi l-armla u tagħti ftit ħabbiet. Dik tat għax tat kollox l-oħra miż-żejjed li għandu. Meta qalilhom intom idduru d-dinja kollha biex tikkonvertu wieħed għar-reliġjon tagħkom u ġibuh ħar minnkom. Intom tgħidu ma tistax taħlef fuq it-tempju. Imma fuq id-deb tat-tempju tista' taħlef. Li għarrazija. Jaqlaw ix-bieħor. Min hu li jagħti l-qdusija lil min? Mhux it-tempju jagħti jaqaddes id-deb tat-tempju? Ekku. U dawn hekk jagħmlu. Din mhijiex tax evasion. Din tax planning. Eufemizmi, din mhijiex immorali din. Din hija legali. Imma mhux kollox li huwa legali fit-tagħlim soċjali tal-papiet huwa etiku. Jiġifieri dawn flok reliġjon et patria ġabuha reliġjon et pekunja. Pekunja x'ser flus. Dik. Jiru ma neħħewiex ir-reliġjon patria, kull ma għamlu bidlu l-idoli u flok iqimu lill-Alla l-veru. Bdew iqimu lill-Alla fals ngħidulu finanzi fis-sod. U l-oħra qed jgħidlu ekonomija suċċess. Semma jiena nħobb inġib. Dawn l-eżempji, flok xieħ ngħidu anzjan. U flok aħba ngħidu escort. Ġejna? Mela naħseb u ġibtek. Dawn l-erba karatteristiċi. Tlieta huma fundamentali għall-insara tad-dinja kollha. Imma l-aħħar waħda żittajjien minħabba li intom qed tgħixu f'Malta u intom qed tagħmlu dan l-apostolat f'Malta. Mela importanti li din iżommuha f'moħħkom. Illi t-namlu fil-kontest. Fil-kontest tagħna. Fadil, din il-battalja spirituali li għaddejja minna pajz. Naħseb ġa rispondejta. Mela naħseb għawlu joskop għal-militanza l-leċi kattoliċi f'dal-pajz. Da skop. Ġifieri u komplu u ibqaw jiena nħeġġeġ kull min qed jisma' dan il-filmat, l-intervista biex tikkuntattjaw l-Sur Biti u tinaqdu magħha, tixxirku magħha dil-laqda. Għax din fl-aħħar mill-aħħar ġlieda spiritwali. Malta l-kriżi li għandha hija kriżi spiritwali.
biex aħna nuru li aħna ta' bilħaq nisel San Pawl. Però ħafna kattoliċi tal-lum jibżaw mill-kelma kattoliku militanti għax jgħidu jmur lura l-medju. Hemm xi ħaġa ħażina li tajt li inti kattoliku militanti. Jien ma nara xi ħażin. Fiha għaliex għandi niski. Ti tafx qalu fil-Vanġelu Ġesu. Il-Vanġel, l-lum San Ġerolo, lura l-kodba mqazza. U dik kienet l-għajta tal-Konċilju Vatikan II, il-Konċilju Vatikan II, u dik oħra li tiddu toqgħodu naqra attenti intom. Għaxaw ħafna website konservattivi li l-Konċilju ma jixduħx. Jixduħ. Dokumenti kollha. Oqgħodu attenti. Kien għamel diskors fenomenali il-kbir Papa Ratzinger. Benedittu 16 sewwa. Jidher li kien fi frar, għax l-aħħar diskors qabel ma rreżenja lill-kleru Ruman inħeġġixkom minn qed jisma' l-intervista, idħlu YouTube, idħlu il-website tal-Vatikan u sibuh. Kien għalhekk Benedittu jeżistu żewġ konċilji, tnejn. Il-konċilju tal-mass media. U l-konċilju veru. U l-konċilju l-veru li sar bin-nuċċali bl-għajnejn tal-fidi. Il-konċilju tal-mass media x'inhu? Il-konċilju li kien jallimna René Camilleri li jifmu bil-kategoriji politiċi liberali kontra konservattivi. Dak għana kunu l-università, għana għalna double credit miegħu. Il-diskors kollu ta' kredit sħiħ kienu kollha għal kwarta. Inti tmur bil-fors, tissapporti x'inkellek ma tgħaddix mill-eżami, ma tornax assis. Jiena għamla kien Alla jaffirlu dun salfworx, għax meta kont nil-menta miegħu dak terturi li kont inħoss jagħmlu kollox barra l-maġisteru, kien jgħidli David issapporti għax ma toħodix il-Kuddisa. U kien jgħidli introjbo għal tari dej, għaddi li primjera, batla tqaddes. Sawa mela, hemm żewġ konċilji. Il-konċilju tal-mass media. Il-konċilju taf xi fisser il-konċilju. Li issa il-lajċi jissa waqarbnu, li issa l-qoddisa bil-vernakolar u mhux bil-Latin. Li issa u dal-ħafna mentrimu veru xejn, jekk inti tqaddes bil-Latin, anka l-qoddisa tridentina. Kif qala Benedittu fis-Summorum Pontificium. M'intix kontra l-konċilju. Għax hija kontinutata. Il-qofol tal-konċilju huwa wieħed. X'inhu? Li l-Knisja femet li l-Istat mhuwiex li twila tal-Knisja. Allora kellha taġġorna dak il-veru aġġornament. Mela allura għal mistoqsija tiegħek li dejta l-militanti kattoliċi. Ekku, il-militanti kattoliċi. ħażina fiha. Le, m'hemm xejn. M'hemm xejn għax kif qal Ġesu, jekk intom tixħdu quddiem il-bnedmin li intom miegħi, anka jiena nixħadkom quddiem il-missier. Mela, jekk aħna nixħdu li aħna insara, tlifni għal-battalja. U dan jottal speċjalment għan-nies li fil-ħajja pubblika. Żgur, inti ma tistax. Din waħda mill-iżbalji kardinali li jagħmlu il-politiċi li jgħidu li huma nsara. Jgħidulek le aħna nsara sa tsuntier. Fil-ħajja privata. Fil-ħajja pubblika jiena rrid ikun il-politiku ta' kulħadd, u allura ma nistax inkun nisrani. Ma tistax tuħu deroga inti mill-Kristjaneżmu. Inkella nagħmlu l-iżbalji li kien għamel darba wieħed mill-politiċi nazzjonalisti l-għada illi ġie għaddiet f'Malta liġi ta' żwieġ omosessuali. Ħadu Father Joe Bart fuq l-artikej u da ftaħar dal-politiku li suppost demokristjan li hu vvota favur iż-żwieġ omosessuali għax hu nisrani.
Incredibili. Ma fem xejn, St. Thomas More, eżatt, Alla jbierek. Juri ma femu xejn Yes. mill-Vanġelu u mill-Konċilju. Inti ġili rajt il-militanti ta' soċjetà Maltija, ċiviltà Nisranija, marufinajja bħala promata Kristjana, f'kampanji pubbliċi, x'in l-impressjoni tiegħek? Li intom ħalla posti. Ġesu ma sirx il-nis il-perfetti ta' Ġesu għazel erba nis dajfin uħut minnom imtektkin mill-Galilija sajjida. Daw. Imma tafux qalu u l-Farizej u s-Setanin u s-Saduċej u l-Qassisin il-Kbar wara li kienu jnexxielhom isalbu lil Ġesu. Qalu l-għali ta' issa huwa ikbar minn ta' qabel. Hekk qalu. Ma baxxaqnu l-om l-apposti. Ma martirizzawhom ukoll, ġifieri lestu ruħkom għal martirju. L-mwem xamson ikun fiżiku, da sa jassassinawkom fil-masminja. Ġabret. Basikament, naħseb l-axħar mistoqsija biex tkompli fuq l-għaraj. Hemm xi messaġġ li titwassal liż-żgħażagħ li jridu jimpenjaw ruħhom biex isostnu l-valuri. Messaġġ wieħed ta' San Giovanni Paolo II. Non abbiate paura. Tibżawx. Alla magħna u sewwa jirbaħ żgur. Nirringrazzjak ħafna Father David tal-ħin li tajtna għal din il-video u nawguraj ħafna suċċess fil-Ministeru Apostoliku tiegħek. Grazie. Grazie.